Il-Qorti Kostituzzjonali ċaħdet kawża li l-ADPD fetaħ kontra l-Kummissjoni Elettorali u l-Avukat tal-Istat fl-2022. L-ADPD dak iż-żmien immexxija minn Carmel Cacopardo kien fetaħ każ kostituzzjonali biex jisfida liġi elettorali għax argumenta li minkejja li kien kiseb vot nazzjonali ekwivalenti għal kwota nazzjonali ma rebaħx rappreżentazzjoni fl-elezzjoni tal-2022. L-ADPD argumenta li s-sistema qed taħdem kontra partiti żgħar u minkejja kważi 5,000 vot il-partit xorta mhux rappreżentat fil-Parlament. L-ADPD akkuża lill-Kummissjoni u lill-Avukat tal-Istati li kissru drittijiet u l-libertajiet fundamentali tal-bniedem għad dritt ta' elezzjonijiet ħielsa li kissru dritt tal-libertà li persuni assoċjaw irwieħhom ma' għaqda u allura talbu li din is-sitwazzjoni tkun rimedjata. Il-Kummissjoni Elettorali ċaħdet dawn l-argumenti u qalet li mhux minnu li teżisti kwota nazzjonali, fakret li filwaqt li l-ewwel preferenza tal-voti tiddeċidi min għandu jgverna l-pajjiż, fir-realtà l-ewwel preferenza u l-preferenzi sussegwenti jingħataw lill-kandidati innifishom. Il-Konvenzjoni Ewropea bl-ebda mod ma timponi xi sistema partikolari ta' votazzjoni fuq l-istati ma tħalli l-istati fil-libertà tagħhom li jażlu s-sistema li jkunu jridu huma. L-Avukat tal-Istat ukoll innota li dak li qed jitlob l-ADPD konċerna l-iskop u l-applikazzjoni tal-liġijiet tal-Unjoni Ewropea u mhux f'materji li jaqgħu esklusivament fil-kompetenza tal-Istati membri bħalma huma l-elezzjonijiet ġenerali. Argumenta wkoll li l-ebda artiklu fil-Kostituzzjoni ma jista' jitqies li huwa inkonsistenti mal-Kostituzzjoni stess. Il-Qorti laqgħet żewġ talbiet minn 4 tal-Avukat tal-Istat u ma laqgħetx it-talbiet ta' l-ADPD.